Fl-ewwel ġimagħtejn tas-sena l-ġdida n-nies sabu ma' wiċċhom bosta żiediet ġodda fil-prezzijiet ta' affarijiet essenzjali bħal fuels, ħalib u gass illi komplew inaqrulhom mill-pagi tagħhom. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal fiż-Żejtun li l-familji mhumiex qed jikdbu meta jilmentaw. Ġifieri jien nifhem in-nies meta jgħiduli sur Prim Ministru inti titkellem fuq il-pajjiż kemm sejr il quddiem u kemm ħloqtu xogħol u kemm ġie investiment u ġibtu l-Lufthansa u ġibtu l-SRT u ġew il-fabriki u ġew il-farmaceutika u għaddejjin kollu sew imma jiena l-paga tiegħi qed nara li qed tonqosli. U vera di, mela ġa xi ħadd mela nistgħu immeruh min jgħidilna l-verità? Dwar id-dimostrazzjoni nazzjonali ta' nhar il-ġimgħa organizzata mill-Partit Laburista, il-Prim Ministru qal li filwaqt li f'Malta ma kellniex protesti minħabba nuqqas ta' xogħol din xorta kellha tifsira. Kieku tlifna dawk, kieku flok dimostrazzjoni ta' nies jipprotestaw kontra l-għoli tal-ħajja. Kien ikonna dimostrazzjoni ta' nies jipprotestaw għax m'għandhomx xogħol. U ħbib tiegħi jien ma rridx nikkonsla għax xorta dimostrazzjoni tfisser. Filwaqt li attribwixxa żiediet fil-prezzijiet minħabba żieda fil-prezz internazzjonali, Lorenz Gonzi qal li jkun żball min jipprova jaħrab dir-realtà. Qal li jiżbalja min jaħseb li s-sussidji jsolvu l-problemi taż-żieda fil-prezzijiet. Qal ukoll l-estensjoni l-ġdida tal-Power Station f'Dellimara qed issir biex ittejjeb is-saħħa tan-nies fin-naħa t'isfel ta' Malta għaliex se tingħalaq il-Power Station tal-Marsa. Dwar il-futur tal-Ermal tal-Prim Ministru ammetta li l-ħaddiema bħalissa jinsabu f'inċertezza u qal li din hija wkoll inċertezza l-pajjiż kollu. Fi kliemu bħalissa għaddejja ħidma biex jinstabu l-aħjar soluzzjonijiet. Id-dialogu kien indirizzat ukoll mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar fejn insista li minkejja li żdiedu b'10% in-nies li marru l-emerġenza għaliex ma ħadux it-tilqima kontra l-influwenza, l-operazzjonijiet żdiedu bi 17%. Intant aktar qabel il-Prim Ministru żar bosta qdiet fil-lokalità fejn fost l-oħrajn għamel żjara fiċ-Ċentru Laburista taż-Żejtun fejn kien milquh mid-deputat mexxej Tony Abela u membri tal-Kumitat.